Ma apparti intom għandek ħok ukoll, le? Iwa. Issa aħna Issa jen sandi joħra xokkaħat. x'inhi? Jena l-ħuwa niftakru hekk. Issa ġib xarru twilu bid-daqna u Ma werwirni, tarfux. xina għandi naħsbu dak iż-żmien. Du stajlu. Mġek. Tifel, tifel. Skoprejt l-anka jien għandi stajl, l-lom, Issa, isma niftit, mela, aħna morna fuq ħok. U t-tifel tijak, insomma, biex ma. U staqsajni ċertu domandi. Għadni l-eżempju, bejnietom it-tnejn, tajjeb, min iġennek liktar? X'taħsbu li qal? Mux intfall. Jiena naħseb illi jint, għax miegħek ikun iktar. Ej, ħanaraw, għax rrit nirrispondi, jaraw daċi. Huma tnejn nimġien, għanej biex ngħidu kollox. Imma naħseb jiena meta jaslu minn iġenninni l-iktar, naħseb Val, naħseb għax kull meta noħdu laħsib il-ked dejjem ibgħat li ritratt kull 5 minuti, ċempilli, kif inhu sejjer. Allura naħseb Val terba. Kienu sejjer. Xintiġu jgħar. Rajt. Sejjer tajjeb. Xie, jgħat jibbati għadu kemm maġġiċin. Oħra. Meta tiġġieldu intom it-tnejn, ma' min iżomm saqsejni. X'taħsbu? Miegħi. Su ma jitħoġ bejnietna. Leta. Ma doffina sa bħagġiba tajba, ma. Il-verità. Ejja, li naħseb miegħi. Ara, meta jkun hemm argument jaħraq, jiena nistħajjen nisni għaw Peppi Azzoppardi waċċara b'nisni id-deriġi u nipprova nikkalma s-sitwazzjoni. Imma hija ma nieħu xejn poġġi bil-qedhom ħallihom jagħtu jiena. Brava. L-aħħar waħda din hija Mistoqsija kattiva li nħobb insaqsija li ħafna nies għajdilhom sa. Mela, jekk kunu tnejn li intom imdendli mardum. Mardum. Ġirħat mot. All right, ħadaqa tmut. Il-min taħseb li salva? Min komettinejn. Il-mami ħiju. Le, t-snejn insalva. Le, ma tistax, il-lobba ma jistax. jistax. Wieħed trid tisalva. Għax ma jiflaħ għaliex taħseb li salva l-om. Għax probli teddu b'xaħat. Għala bil-ċajt. Mux verita t-nejn. Naraw xaħat. Leta. Ara, jekk ikunu tnejn imwaħlin naħseb idealment naqbad isni rajt ma rajtx. Parlem. Imma jekk imbagħad jarawni u rrid insalva xi ħadd naħseb ikolli naħseb il-su insalva l-lom. Valentina! Xaħġa jisu